Konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa wara nofsinhar mill-mexxej Laburista Joseph Muscat fit-triq fil-Belt Valletta li fiha twieled Manuel Dimek u għex Enrique Mizzi. Joseph Muscat qal li minkejja li dawn iż-żewġ personalitajiet ġejjin minn linji ta' ħsieb differenti, it-tnejn li huma kellhom viżjoni dwar ix-xogħol li huwa importanti biex ġens jikber, jiżviluppa u jimxi l-qudiem. Pajjiżna sar Repubblika u mexa l-qudiem taħt gvernijiet differenti għaliex huwa bbażat fuq ix-xogħol. Gvern ġdid iżomm l-oqsma li sejrin tajjeb ħas-servizzi finanzjarji u l-gaming iżda hemm oħrajn li jrid jaħdem fuqhom għal Joseph Muscat. Bħax-xogħol prekarju li l-Partit Laburista jemmel li jeħtieġ li jingħata sinjal qawwi kontra tiegħu. Joseph Muscat ħabbar 3 proposti ta' gvern ġdid brabta mal-qasam tax-xogħol. L-ewwel li jkun hemm impenn qawwi ħafna b'inċentivi biex persuni jitħarġu. Fakkar li l-Partit Laburista diġa ħabbar il-garanzija żgħażagħ ta' tagħlim taħriġ u xogħol li għalkemm intlaqet b'xettiċiżmu mill-Gvern, il-Kunsill Ewropew iddiskutiha u hemm kunsens biex f'kull pajjiż ikun hemm xi tip ta' garanzija żgħażagħ. Dwar ix-xogħol prekarju Joseph Muscat qal li l-Gvern irid imexxi bl-eżempju. Gvern ġdid mexxi minni kemm il-darba jingħata l-fiduċja ħajkun qed jiskwalifika milli jipparteċipaw f'offerti għal xogħlijiet tal-Gvern lil dawk il-kumpaniji illi ma josservawx il-kondizzjonijiet u id-drittijiet stipulati fil-liġi jew li jużaw sistematikament prattiċi relatati max-xogħol prekarju. Biqbil mal-unions u mal-għaqdiet ta' min iħaddem jitfassal charter għad-drittijiet tal-ħaddiema li jiġbor fih il-prinċipji ewlenin tal-liġi tax-xogħol. Charter li mbagħad jiġi distribwit liċ-ċittadini kollha biex ikun hemm tarif ċar dwar id-drittijiet tal-ħaddiema u r-rimedji li jeżistu meta jinkisru dawn id-drittijiet. Permezz ta' dan iċ-charter li ħajkun spjegat b'mod sempliċi ħafna, ħankunu qegħdin insaħħu id il-ħaddiema imma anke id l-employer għax l-employer jaqbillu meta l-ħaddiem ikun marraf sewwa dwar id-drittijiet tiegħu u ovvjament il-ħaddiem jaqbillu li jkun jaf eżattament x'inhuma d-drittijiet tiegħu. Joseph Muscat temm jgħid li fil-jiem li ġejjin il-Partit Laburista se jkompli ħabbar aktar proposti.